Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar investiment ġdid ta' 150 miljun euro fis-settur tal-medtech mill-kumpanija Ventiv li se tkun stabilita fil-qasam industrijali ta' ħalfar bil-bini ta' sit ġdid mistenni jibda fil-ġimgħat li ġejjin. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri, Dr. Abela tenna li dan l-investiment simili se joħloq 250 karriera ġdida ta' kwalità u jsaħħaħ il-pożizzjoni ta' Malta bħala bażi Ewropea għall-industrija avvanzati u ta' valur miżjud għoli. Ventiv se tinvesti f'faċilitajiet moderni ta' manifattura u riċerka li se jservu bħala ċentru globali għal produzzjoni ta' apparat mediku essenzjali tal-plastik u settijiet ta' apparat konsumabbli meħtieġa għal trattamenti kritiċi fil-kura tal-kliwi. Dr. Abela ddeskriva dan l-investiment bħala mument storiku hekk kif għal pajjiżna u l-akbar investiment dirett barrani li qatt kien hawn u l-akbar vot ta' fiduċja lill-ekonomija lokali. Wieħed mill-prodotti li din il-kumpanija se tkun qiegħda timmanifattura huwa dak tad-dialiżi għal min għandu mart fil-kliwi li jeħtieġ id-dialiżi flok inti tmur l-isptar tagħmel 3 sessions fil-ġimgħa biex jistaffew il-kliwi u jissaffa d-demm. Inti jsirlek dak it-trattament ġewwa d-dar b'apparat li jitħaddem mal-lejl u mbagħad tista' tgħix il-ħajja tiegħek b'mod normali u nrid li dak il-250 karriera jinħatfu miż-żgħażagħ tagħna, għalhekk li nibqgħu nixprunaw il-qudiem kemm ġewwa l-Emcast, kemm fl-Università ta' Malta, kemm fil-Junior College dawn is-setturi nibqgħu nimbuttaw u nagħtu inċentivi kbar għall-edukazzjoni tagħna. Il-Ministru Silvio Xkembri qal li dan l-investiment u frott ta' xhur ta' ħidma, negozjati u determinazzjoni biex Malta tattira industriji strateġiċi f'ambjent internazzjonali kompetittiv. Tenna li Ventiv tirrappreżenta t-tip ta' investiment li Malta trid tkompli tattira, jiġifieri wieħed ta' valur għoli miżjud. Il-Ministru ħeġġeġ ukoll iż-żgħażagħ biex isegwu taħriġ foqsma bħal huma l-medtech, il-manifattura avvanzata, il-farmaceutika u t-teknoloġiji ta' preċiżjoni. Hawnhekk il-messaġġ tiegħi liż-żgħażagħ Malti u Mawċin. Għandkom il-courses neċessarji fl-Università, fl-Emcast, issa tintukom ukoll l-opportunità sabiex intom tiggwadanjaw minn dawn l-opportunitajiet. Din il-Malta li rridu nagħtu lil pajjiżna Malta li kollha tkabbir ekonomiku sostenibbli m'opportunitajiet. U da jwassalni għat-tieni punt. Mhuwiex faċli xejn li f'ċirkustanzi ġeopolitiċi bħal ma din ngħixu fihom bħalissa fejn kull pajjiż qiegħed bilanċ għal investimenti simili. Brian Tabone, Senior Director għall-Istrateġija tal-Manifattura tal-kumpanija Ventiv, qal li jażlu lil Malta minħabba r-reputazzjoni li għandha fil-manifattura, il-pożizzjoni strateġika, il-ħaddiema b'ħiliet speċjalizzati, l-ambjent favorevoli għan-negozju u l-appoġġ li l-Gvern joffri. Spjega li dan il-proġett se jippermetti lil Ventiv issaħħaħ l-operat tagħha fir-reġjun, filwaqt li tkompli tipprovdi apparat mediku essenzjali għal pazjenti li jeħtieġu kura għal mart tal-kliwi. Ventiv għażlet il-Malta minħabba track record twil ta' Malta fil-manifattura ta' prodotti mediċi. Minħabba talent lokali fl-inġinerija u l-industrija, il-preżenza strateġika li Ventiv għandha f'Malta diġà, l-istabilità politika u l-allinjament mal-viżjoni ta' Malta għall-investiment fit-teknoloġija tal-mediċina ta' valur għoli.